li se tgħin lid-Dar tal-Providenza. Grazzi tal-li għadkom għana, grazzi tal-li għadkom iċ-ċemplu Fader Martin. Mandux kwiet. Allura jien kollu jgħat jom il-karti għawek, ma tistawx timmaġinaw xikun għaddej għawek. Per l-isba ħaġa jina din vera toġobni. Illi ma nafx jek nistawx id-direttur tagħna niftħu ftit ix-xott. U naraw, għax l-ewwel għattilkom, din id-dar taqgħet il-Maltin lawċin mal-barranin li jgħixu Malta taqadna kollha f'daqqa. Kuluri, memx politika, hemm biss imħabba. U memx reliġjonijiet lanqas. Araw kemm mu sabiħ dan ix-xott fejn araw il-Fader Martin, li ovvjament qed jirrappreżenta d-Dar tal-Providenza ma wkoll il-Knisja Kattolika, illi qiegħed hawnhekk jirrispondi mal-imam illi huwa mill-Aħmadija, hija komunità Musulmana li jgħixu Malta li jingħaqdu flimkien. Fader Martin kilt tajjeb, kilt naqra ros war nofsinhar minn tagħhom kien tajjeb, Anki inta. Kilt. Fil-fatt ma kont se nikol xejn biex nibqa' għaddej, imma il-ġuħamel tiegħu kelli mur niekol u vera kell tajjeb. Li kell tajjeb. Daw joħorġu l-flus minn butom ta' biex jiġu hawnhekk u l-volontira kollha li jkun hawnhekk jagħmluhom li kelli sajru huma vera jieħdu ħsieb, iġibunna x'nixorbu, vera jieħdu ħsiebna. U diġà bbukjaw għas-sena d-dieħla Fader Martin hekk Alla jrid. Jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa. Ringrazzja l-imam, ilna ħbib ħafna, nista' ngħid li kważi mill-bidu tal-ħidma tiegħi fid-Dar tal-Providenza, kien għamel kuntatt miegħi u regolarment jagħtuna qotjiet ta' ikel u mis-sena l-oħra law bdew jgħinuna fil-maratoni kemm il-festa ta' ġurnalistika kif ukoll il-maratona ta' Lulju u minn hawn nixtieq ningrazzjahom lilu l-komunità kollha tal-li jiġu hawnhekk iservuna verament fuq il-platt. Jgħid li xi ċajta li niblaħħa llum għamilli waħda imma l-imħabba li għandhom hija inkredibbli, inkredibbli. Qed tinfaħruk, imam, qegħdin ngħidu kemm napprezzaw illi tkun magħna u kemm tagħmluha minn qalbkom inti. L-imħabba l-iktar ħaġa sabiħa li hawn fid-dinja, mhux hekk? Iva, imma jien irid Alla jgħid fil-Quran imqaddes li dawk li jagħmlu għall-umanità ma jistennewx għat-tifħir. U aħna dak li nagħmlu minn qalb tagħna. Jekk anke persuna waħda jagħtina grazzi, sa nibqgħu naħdmu għax ma naħdmux għal grazzi jew għal xi ħaġa lura, nagħmlu dak kollu għall-umanità. U l-nies ġenwini ma jridhomx nirringrazzjament minn xi ħadd ieħor. Dak huwa jien grat ħafna li dak li nisma' minn għandkom, dak tifħir li tagħtuna, imma bħala il-komunità tagħna jekk ma tagħmlux anke nibqgħu naħdmu għal ġid tal-umanità. Jina xorta ħanibqa' ngħidlek grazzi għax hekk inħoss li għandi nagħmel. Dak huwa għandek qalb tajba u dak huwa it's your greatness, dak li infaħru xi ħaġa, imma min-naħa tagħna nagħmlu għal ġid tal-umanità, għal ġid tal-popolu, għal ġid dak in-nies li huma fil-bużonn. Dan l-aħħar xi ħadd qal li meta xi ħadd jagħti lil ħadd ieħor, Alla jagħti 100 darba lura. Imma fil-Qur'an imqaddes Alla jgħid li dawk li jonqfu fuġġid għal ħaddieħor fissem Alla jagħtihom 700 darba lura. U jgħid li anki għal dawk li Alla jrid jagħti iktar, jiġifieri m'hemmx limitu, 700 żgur imma iktar m'hemmx limitu. Allura jien nappella minn dak kollha li qed jiġrawna li tagħmlu kemm tistgħu u għandkom din il-fiduċja fil-mulej li se jagħtikom żgur lura. Illum l-ewwel ġurnata ta' sena ma nistax ngħid li hemm ħaġa jew mod ieħor li huwa aħjar minn dak li ngħinu lil ħadd ieħor. Nirringrazzjak minn qalbi. Ma nafx nistawx, kont ngħid il-Fader Martin ukoll ngħidu talba żgħira, vera żgħira ħalli mmorru għall-klip. Sakemm Father ikun lest, nista' nagħmel jien u imbagħad jew. Iva, hekk kont qed naħseb. Okej, għax ngħaddu fi żmien diffiċli u hemm ħafna nies kienu jgħiduna jitolbu għalina.
U hemm ukoll kienu tfal li ta' eta żgħira ta' 7 snin, 9 snin li kienu joffru lajnuna. U naħseb huwa importanti li nitolbu għal ħaddieħor għal dik it-talb jien nemmen li tagħmel ħafna u ħafna ġid. U Alla jgħid fil-Quran Muqaddes li m'għandkomx taqtawx qalbkom anke sitwazzjonijiet diffiċli. Illum il-ġurnata sitwazzjoni diffiċli imma fil-imkien mit-talb nistaw nirbu din l-sfida. U jien minnaħa tagħna nitlob għal ftit għal minuta jew iktar imbagħad inħalli fi idejn il-Fader. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما موليتانا آتينا الطيب في دين الدنيا كيف قول الطيب في الدنيا الإمس وهارسنا من تورمنت النار أصيد لومانيتا نهي دين المرضى ارجع آتي صحة عاش انت هو داك للتفيا ممهد إزيد ليستاي فيا آتي تنت صحة برفتا لما تحلي أبدا وجيه إزيستنتي آمين. Grazzi minn qalbi, grazzi. Forse rajtu l-Fader Martin u koll jirrispondu telefon, għaxament mux b'disrispett imma kif taf vedin f'maraton għaw nirrispondu il-telefon il-ħin kollu. Jina nishtiq nirringrazzjak, anka nħedġu l-Musulmani oħra li ikunu parti minn din il-festa ta' ġenerozita u ekkiru di għazda nazzjoni. Ek għandu ikun għax l-umanita mandux razza, mandux klur, l-umanita huwa għal kull bnidem. Dawk il-Musulmani li jgħixu fi dan il-pajjiż tan sabi, nasib huwa dover tagħna, mhux għażla, huwa dover tagħna biex najnu biex inkunu parti tas-suċċess ta' dan il-pajjiż. Huwa importanti għal kull ħadd li kemm jista' dak ma jagħmelx differenza li l-bniedem jagħti ħafna jew inqas. Imma dak li jiġi minn qalb bi attenzjoni tajba dan jod ħafna quddiem il-mulej. U nappella lill-Musulmani kollha anke l-membri tal-komunità tagħna biex jgħinu kemm jistgħu. Grazzi minn qalbi nawguralkom is-sena tajba. Jalla jkollkom sena mill-isbaħ. Mela, ħanaraw l-istorja ta' Jason u mbagħad kif nitlu lura naturalment anke Fader Martin jgħid talba żgħira għalina wkoll. Ħamarru għall-istorja ta' Jason.